Inselmulkom. Jek nilqawkom għat-tifħir ta' sbiħ-il-jum, jek minn dan is-santwarju ta' Pinu, jek bħalma nagħmlu fl-erbat kollha, is-salmi jkunu tal-komun tal-Madonna. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh Alleluja. Ejjew ħanfaħru bilejna l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Ners quddiem bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Ejjew inqimuh u ninxteħtu quddiemu, għarkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-nax tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisa lu jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Sid glorjuża li filoli fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħ għaxint bħalibek safis ejt l-dak li ħalqek. Bibnek sewejtinna l-ħsara, li dnubteva ġibet fuqna, fit-jubitek ftaħt modija biex l-imsejkna jidħlu s-sema. Inti l-bib tas-sultanoli, bib li minnu d-dawl feċ fuqna, ħajfirħu l-ġnus mifdija, għax bik verġini sabu l-ħajja. Għamel int li nsebħu b'kollox, l-Missier l-Kristu ibnek, u l-Ispirtu li bħal flibsa taġmil kbir zejnuk bil-grazzja. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna s-Salvatur tad-dinja. Issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-Missier, idħol għalina quddiem ibnek. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex, ruħi bilaċċa għalik imxenna jiena, bħaraltnix fa maħruqa bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek, għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru u t-tifħir tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek, għax bikel mill-aħjar li jsemmen nimtela u jannilek fommi b'xoftejn ferriħa. Meta mindut fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sarit tal-lejl, għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ, miegħek tingħaqad ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna s-Salvatur tad-dinja. Issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Int is-sebħ ta' Ġerusalemm, int il-ferħ ta' Iżrael, int il-ġieħ tal-poplu tagħna. Birku għamejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għolluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewwiet il-mulej. Birku l-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej, birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej, birku rjieħ kollha il-mulej, birku nar u sħana il-mulej, birku bar tuksih il-mulej,
Birku nida u borra il-mulej, birku silġ u bart il-mulej, birku ġlata u silġ il-mulej, birku l-jili u ġranet il-mulej, birku dawl u dlam il-mulej, birku bera u sħab il-mulej. Ħad birek l-art il-mulej, ħad faħru tolliħa għal dejjem. Birku muntanji u għoljiet il-mulej, birku kull ma jimbet fl-art il-mulej, birku wejjun il-mulej, birku wibħra u xmajjar il-mulej, birku ħud kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej, birku tjur kollha tal-ajru il-mulej, birku bejjem u mrieħel kollha il-mulej, birku wliet il-bnedmin il-mulej, birek Izrael il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku assisin tal-mulej il-mulej, birku għaddejja tal-mulej il-mulej, birku spirt wirwieħ tal-ġusti il-mulej, birku għaddisin u intom ta' qalbhom li il-mulej, birku Ħananija, Azarija u Misael il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Imbirku l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u sebħek fuq kollox għal dejjem. Int is-sebħ ta' Ġerusalem, int il-ferħ ta' Izrael, int il-ġieħ tal-poplu tagħna. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Għannu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħbiebu u t-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Izrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew li Tzjon bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bis-sfil l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom u sjus b'żewġ tixfar f'idejhom biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu l-kastig lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen islaten tagħhom, birbit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom, dan ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għax hu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħalha tagħammar fid-dar tiegħu u ħatara fost kulħadd. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Imbirka int Verġni Marija mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġie jżuru jifdi l-poplu tiegħu, waqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu, bħalma kiewiet fl-imoddi, fom il-profeti għaddisin tiegħu, biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li jobgħoduna. Bekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef l-Abraham missierna li jagħtina, li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-għoli żjara tax-xemx tila,
ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fi triq ta' slim. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka int Verġni Marija mill-mulej Alla-loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni, infaħruh u nitolbuh. Salvatur tad-dinja bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lil ommok minn kull teba ta' dnub. Żommna safja u imbeda mid-dnub. Feddejtan int għamilt lil Verġni bla teba Marija, amara tiegħek li żjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. Għamilna tempju li fih jammar dejjem l-Ispirtu tiegħek. Verb etern intallimt l-ommok tażel għalija s-sem it-tajjeb. Għatina li namlu bħala bil-infittxu li kelli saħħaħna għal ħajja ta' dejjem. Sultan ta' slaten intrit li ommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għatina l-grazzja li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjex tas-sema. Sit is-sema u l-art intet il-Marija Sultana fil-leminija tiegħek. Għamel li jkun jistħoqilna nissieħbu magħha fil-glorja. U jew issa ħut il-eżis b'kuraġġ irresqu talbina il-missierna tas-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema jekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla int li jogħġbok issejħilna f'dan is-santwarju ta' Pinu, li minnu semmejt il-leħen ta' ommok Marija lil Carmine Grimo u l-Franġisk Portelli, u bl-interċessjoni tal-Verġni Marija mtella s-sema minn dak iż-żmien bqajt ixxerret għad kbir ta' grazzi fuqna, għatina nitolbuk qalb safja u tajba biex immexxija mill-kmandamenti tiegħek, nitalmu nħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna bħalna nfusna, sakemm ġurnata waħda niġu ngawduk fil-ġenna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej.
جبارت نافلي مكين مولاي كلمتك مقدسة طالب وضالين نقاط بالجسم تجيبلك ماي فين ملي مهابة فين ميلادا امتا مارين تمولاي امين تشفي بيكني تنوى مولاي قلبنا فرحانا عاشين طاقتنا الكل وفديتنا بجسمك هاي فين ملي مهابة فين ميلادا امتا مارين تمولاي امين تشفي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ekħut il-Aziz dil-Quddis għallum qegħdin nofruha Rita Anġlu Luwis u Marija Buħaġar. Qegħdin ukoll niċċelebraw dan ir-Rabba Erba' bitħejjija għal festa tal-Assunta. Hekk illum ser nirriflettu ftit flimkien fuq l-ewwel parti tat-talba li nafu lkoll, it-talba taslima. Ekku biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, intajt l-Ispiritu Santu l-Apostli tiegħek waqt li kienu għal waħda jitolbu flimkien ma' Marija Om Ġesu. Għati lilna bl-interċessjoni tagħha li l-fedeltà kollha naqdu l-kobor tiegħek u nxandru bil-kelma u bl-eżempju il-glorja tal-isem qaddis tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu: Ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispiritu Santu għamilkom assisa tagħha biex tirgħu il-Knisja ta' Alla li hu kiseb b'demmu stess. Jien naf li wara li nitlaq jien jitlu fostkom il-pub qalila li l-merħla ma jafuwiex. U minn fostkom stess għad iqumu xi wħud li jgħalmu dak li hu kontra s-sewwa bil-ħsieb li jdawru id-dixxipli għal warajhom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għalt l-snin sħaħ lejl lunar qatt ma waqaft inwissi bid-dmugħ f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. U issa nitlaqkom f'idejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu, dik il-kelma li għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom sehemkom fost dak kollu li hu konsagrati lilu. Fidda, deb u l-bies ta' ħaddieħor qatt ma xtaqthom. Intom stess tafu li kienu dawn idejja li ħadmu għal ħtieġa tiegħi u ta' sħabi. B'kollox urejtkom li x-xogħol jibes bħal dan tagħna għandna nieħdu ħsieb ngħinu lil minnu fil-bżonn. U
waqt li nftakru fi kliem il-Mulej Ġesu li qal min jagħti u aktar ħieni minn min jieħu. Kif temm jgħid dan, niżel qarku bteħ jitlob magħhom il-koll. Imbagħad infexxew il-koll f'bikja kbira u bdew jannu lil Pawlu bibusuh. L-aktar li ħassu għax qalilhom li qatt ma aktar ma kienu se jerġgħu jaraw wiċċu. Imbagħad wasluh sal-ġifen. Il-kelma tal-Mulej irroddu ħajr lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Ibgħat o Alla il-qawwa tiegħek. Wetta o Alla dik il-qawwa li ħaddiem talina. Lejn it-tempju tiegħek f'Ġerusalemm. Għalik is-slaten iġibu lotjiet. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Faħru bid-daq lil Sidi Mulej. Lil dawk li jirkef fuq ismewwiet ta' dejjem. Arawh se jsemma leħnu, leħen qawwi, għarfu il-qawwa ta' Alla. Fuq Iżrael il-kobor tiegħu, f'ismewwiet il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-santwarju tiegħu, u Alla ta' Iżrael li jagħti qawwa u ħila lill-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja. Il-kelma tiegħek Mulej hi il-verità. Qaddisna permezz tal-verità. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu ta' San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema talab u qal: Mister Qaddis, ħarishom f'ismek lil dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm dawmt magħkom, jiena ħaristkom fl-isem tiegħek, l-isem li tajtni, u jien ħadd ħsiebkom, u ħadd minnhom ma ntilef ħlief bin it-telfien biex isseħħ l-Iskrittura. Immissa jien ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif ħadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jien tajtkom il-kelma tiegħek u d-dinja bagħditkom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jien m'iniex tad-dinja. Ma nitlobkomx li twarbuhom mid-dinja, imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jien m'iniex tad-dinja. Qaddishom quddiem il-verità, il-kelma tiegħek hi verità. Kif int bagħt lili fid-dinja, hekk jien bagħt lilhom fid-dinja. U jien minħabba fihom nagħti ħajti, għax huma wkoll ikunu mqaddsin permezz tal-verità. Il-kelma tal-Mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk fil-Vanġelu nerġgħu naraw illum l-intimità kbira ta' bejn Ġesu u l-Missier. Din l-intimità ta' bejn Ġesu u l-Missier isseħħ permezz tal-Ispirtu s-Santu. L-Ispirtu s-Santu li nistgħu ngħidu jagħmel possibbli din ir-relazzjoni. Dan Ġesu li permezz tal-Ispirtu kien jaraf ir-rieda tal-Missier. L-Ispirtu li jgwida lil Ġesu. Qegħdin f'din in-novena tal-Ispirtu Santu. U kif għedna fil-bidu tal-Quddiesa fit-talba tal-bidu, Omna Marija kienet mal-Apostli. Kienet mal-Apostli meta l-Ispirtu Santu niżel u nistgħu ngħidu l-Apostli ħadu l-magħmudija fl-Ispirtu. Waħda mit-talbiet tagħna għal matul din in-novena tal-Ispirtu Santu. Li aħna li ħadna il-magħmudija tal-ilma nitgħamdu wkoll għal ġid tal-Knisja bil-magħmudija tal-Ispirtu. Dik il-magħmudija minn individwi nsara tagħmilna aktar dixxipli, apostli, xhieda. Dik il-magħmudija li tattivana biex insiru l-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Ekku fir-riflessjoni tagħna anke għal din
il-raba' erba' bitħejjija għal festa tal-Assunta ħanaraw ftit ukoll kif tibda it-talba taslima. Mela it-talba taslima bdiet billi kien hemm episodju storiku fejn l-Anġlu Gabriel ħabbar lill-Omna Marija li kellha tkun Omm Alla. Dan l-Anġlu hu l-messaġġier ta' Alla. Dik il-persuna li tiġi b'messaġġ mhux da parti tagħha imma min-naħa ta' Alla. U x'jgħidilha? X'jgħidilha l-Anġlu Gabriel lill-Omna Marija meta jmur ikellemha? Jgħidilha sliem għalik Marija. Issa l-kelma sliem, il-propja kelma bil-Malti li nużaw fi żmienna hi l-kelma ifraħ. Ifraħ Marija. Sliem għalik Marija, ifraħ Marija. Is-sens ta' sliem fih miegħu is-sens tal-ferħ. U dan hu don tal-Ispiritu Santu. Fil-fatt hemm salm li jgħidilna fittex is-sliem u imxi warajh. Dan is-sliem li jġib miegħu il-ferħ l-aktar profond dak hu l-veru sliem u l-akbar don li jista' jagħtina l-Ispiritu Santu. Hemmhekk inkun naf jien jekk deċiżjoni hix tajba jew le, jekk tiġini xi ħaġa f'moħħi u nibda niddixxernija u ngħid imma din ġejja minn Alla jew le. Meta jkun hemm il-paċi, meta jkun hemm is-sliem, meta jkun hemm il-ferħ l-aktar profond li jibqa' hemm għalkemm ikun hemm diffikultà, li ma ferħ jibqa' hemm anke jekk forsi l-oħra ma jaqblux miegħi, li ma ferħ jibqa' hemm anke jekk forsi ma jkunux jagħmlu sens ħafna l-affarijiet, anke jekk ikun hemm il-mard, però dak il-paċi interna, dak il-ferħ, dak is-sliem iħallini miexi. U l-Anġlu Gabriel xaqqa lilha sliem għalik ifraħ qed ifakkarna f'dan id-don kbir tal-Ispiritu Santu. Hekk inħeġġixkom biex nitolbuh biex dan is-sliem li jgħexet Omna Marija permezz ta' din is-sejħa li ma ferħ li ma sliem wassala biex imbagħad tibqa' għaddejja u tgħid lil Alla f'kull ċirkustanza. E kif nafu l-ħajja ta' Marija ma kienx wartu żgħar. Kien hemm id-diffikultajiet. Kellha wara ftit titlaq minn Nażaret għal Ġerusalemm biex tinkiteb. Kellha mbagħad taħrab lejn-Eġittu. Kellha titlef lil Ġesu, kellha taraħ dbati. Però dak li ħallija għaddejja din il-kelma ferħ. Ferħ mhux il-ferħ tad-dinja, il-ferħ li wieħed jagħmel festa kif nifhmu aħna, li tiekol tixrob tiċċelebra mal-ħbieb, imma ferħ intern li jżommok sod, li jżommok stabbli fir-relazzjoni ma' Alla. U lek jew nitolbu l-Mulej jkompli jibgħat fina dan l-Ispiritu Santu. Jew nitolbu dan id-don anke permezz ta' Marija. Jew nitolbu l-Omna tas-Sema tinterċedi għalina biex l-Ispiritu li għandna fina jibqa' jiġi attivat. Biex l-Ispiritu li rċevejna fil-Magħmudija nerġgħu nirċevuh issa wkoll bil-Magħmudija tal-Ispiritu. Dan mhux biss għall-ġid tagħna imma l-ġid tal-Knisja u tad-dinja. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew is-saħut il-eżis irresqu talbna l-missierna tas-sema li dejjem jisma'na. Talbuk Missier Ħanina għall-Papa, għall-isqfijiet, għas-saċerdoti, għal dawk kollha involuti fil-pastorali u fil-ħidma attiva tal-Knisja. Tolbuk Missier ukoll għal dawk kollha li qegħdin ibatu, għal dawk li huma għaddejjin minn xi diffikultà. Irresqulek Missier Ħanin dawk kollha li qegħdin jitolbu magħna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni, għal dawk li jixtiequ jiġu għall-erbatu ma jistgħux
minħabba ċ-ċirkustanza li qegħdin ngħixu fiha. Ejjew nitolbu wkoll li llum bħallum 30 sena kellna il-Papa fostna bħal-bieraħ kien hawn fis-Santwarju ta' Pinu, bħallum kien Malta. Għalhekk nofrulek Missier Ħaninek nirringrazzjawk tal-li battilna fostna 30 sena ilu anke lill-Papa Ġwanni Pawlu. Nitolbuk tenna biex il-messaġġ sabiħ li kien tagħna, ma speċjali f'dan is-santwarju favur il-familja u l-żgħażagħ biex inkunu xhieda, inkomplu ngħixuh u nwettquh fil-prattika. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. l-aktar ħaj, it-talba tara dil-ħajr li jibnek għamilek, xinofra ġismu u demmu kol, fi sagrifiċju mdemmi tal-Kalvarju. O Missier Alla inrodulek ħaj, fi talba eukaristika ta' Ibrek, ma' u din ġewa fi et nofrulek il-ġib li tak fi sagrifiċju tal-Kalvarju. Nitolbu ti bis-sagrifiċju tiegħu tagħkom kun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn ejdejk sagrifiċju għat-tifħir u glorja ta' ismu. Aħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta tagħna mulejja ħnina tiegħek u bl-interċessjoni tal-Verġni Marija tkattar lat ta' dawk li jemmnu fil-Knisja tiegħek biex bla qiegħda tiddi fija kotra ta' drawwiet tajba. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr b'din it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, li qabel l-Apostli ħabbret lil Kristu bina. Għaliex hi mmexxija mill-Ispirtu Santu ħaffet wassal lil Kristu lil Ġwanni biex tkun ta' qdusija u ta' ferħa għalih. Pietru u l-Apostli l-oħra mqanqlin mill-istess Spiritu Santu bla biża' jħabbru l-Evanġelu lill-ġnus kollha biex ikunu għalihom għajn ta' salvazzjoni u ħajja. U llum ukoll il-Verġni Mqazza lil dawk li jxandru l-Evanġelu tqanqalhom bl-eżempju tagħha, tqawwihom bl-imħabba tagħha u tgħinhom bit-talb tagħha bla qiegħda biex ikunu jistgħu jħabbru il-Kristu s-Salvatur tad-dinja kollha. Għalhekk flimkien mal-Anġli u l-Qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi,
tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxarret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar Frita, Anġlu, Luwis u Marija, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġużeppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Spiritu għaddis tal-mulej, dawa li l-muħna li l-qalbna bizmi, kuna li nasser milja ta' kull fer, għawi li l-runa mulej. Spiritu tal-paċi
قلوبنا فرقنا باسمك تينا العرف محتاج نعرف ونمشوا طريق مش نعيشوا هيا في اسمك. وهي نعملوا فlimkien tqarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi, għax jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Issa li ħadna dil-għajnuna għas-salvazzjoni tagħna fit-tifkira tal-Verġni Marija Sultana tal-Apostli, nitolbuk mulej biex il-poplu tiegħek dejjem jimxi aktar il-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni u għaw jagħmel dejjem ir-rieda tiegħek u jaqdi lill-bnedmin kollha. Bi Kristu Sidna. Infakrukom li issa wara di l-quddisa minn ftit oħra il-Knisja tiftaħ għat-talb personali ikun hawn ukoll l-adorazzjoni. Infakrukom li min jiġi jitlob irid jobdi ir-regoli u li jġib miegħu li jkollu iżomm ħin kollu il-maskla jew il-vajżel. Hekk imbagħad il-lejla il-Knisja mbagħad tibqa' miftuħa sal-ħabta tal-11:30 fejn imbagħad tagħlaq, imbagħad terġa' tiftaħ għall-ħabta tal-4:30 sas-6 ta' filgħaxija tal-personali. L-appuntament tagħna issa fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni u fis-6 fejn ikun hemm ir-Rużarju mit-tfal, fis-6:30 il-qudiesa li tkun imxandra wkoll fuq Radio Marija, imbagħad fuq il-YouTube u l-Facebook wara l-qudiesa titkompla l-adorazzjoni. Inħeġġukom biex titolbu minn djarkom u jekk ma ssibux ċans tkunu magħna għejdu t-talba tar-Rużarju jew xi talba oħra li tippreferu intom l-Omna Marija. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Jew issa nduru fuq Omna Marija u nitolbu għat-talba li talbitna minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Spiritu qaddis li ħloqna, ejja lil-moħla u lilna, jimla bil-grazzja tiegħek il-qlub li intħlaqtilna. Jintlaq pardon ta' Alla li tieqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Intqas
som Sebadoni, intmi till Emilia. Tal missir minnum viet, fikler flilsna monia. I självi dauli senesi, kebestil rublim haba. Usahadan jisimna, bilmartni fihi trappa. Bot minna som